Il-Partit Laburista se jkollu tim kompetenti banċar li baqa li ġibu bidla fid-direzzjoni li tassigura stabilità fil-pajjiż. Fuq bl-aġenda Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jrid li n-nies jaslu lilu fl-elezzjoni ġenerali fuq il-bażi tat-tim kompetenti li se jkollu. Konvint li ħajkun hemm nies oħra, nies ġodda, nies kompetenzi li ħanaqdu man nies li diġà għandna li huma kompetenti ħafna, illi ikonna tim illi bih mhux il-Partit Laburista jkun gburi, illi pajjiżna jkun gburi. Dwar is-sitwazzjoni ekonomika Joseph Muscat qal li pajjiżna jista' joħroġ mill-problemi permezz ta' tkabbir ekonomiku. Il-Partit Laburista jemmen li Malta ma jaqbillix li l-Greċja tfalli u li l-ewro tispiċċa għaliex dan ikollu riperkussjonijiet qawwija fuq il-familji Maltin. Joseph Muscat sejjaħ lill-Ostingat bħala simbolu tal-arroganza li rabba l-gvern ta' Lorenz Gonzi. Għax il-ġurnata ta' qabel ma tnieda s-servizz ta' trasport pubbliku, il-Ministru Gatt nefaq 80,000 euro għal ċerimonja ta' nofsija, 80,000 euros għal ċerimonja ta' nofsija, fejn mar bħafna dwal, bħafna xinxilli u ċerimonji u ħafna klim sabiħ u qal minn għada spiċċaw il-bużullotti. Allura jekk rittieħu l-krettu, jekk l-affarijiet kienu ħajmorru tajjeb tiġġor responsabilta tal-affarijiet li marru ħażin. Dwar il-proposta ta' konvenzjoni kostituzzjonali, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li jemmen li wasal iż-żmien li weldu t-tieni Repubblika. Malta għandha jkollha jum nazzjonali wieħed fil-waqt li l-oħrajn ikunu festi nazzjonali u jibqgħu festi pubbliċi wkoll. Fl-istess ħin, l-istituzzjonijiet kostituzzjonali m'għandhomx jibqgħu bbażati fuq partitokrazziji, iżda għandhom ikunu jirrappreżentaw aktar is-soċjetà li qed ngħixu fiha llum.